Il-Parlament approva emenda fil-liġi sabiex jiġi assigurat li dak li namlu bħala pajjiż fis-settur tal-gaming jiġi protett. Dan sar permezz tal-hekk imsejjaħ abbozz ta' liġi 55. Il-Ministru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri qal lil One News li fl-2017 il-Kummissjoni Ewropea qalet li s-settur tal-iGaming m'għadux ta' priorità għalija u għalhekk id-dritt li qed jikkompeti u jaħdem bħala suq komuni ma baqax il-każ fis-settur tal-iGaming. Huwa qal li dan tefa' sfida fuq il-ġurisdizzjoni Maltija għax dan is-settur huwa ta' ċerta importanza. Kenna attakki minn pajjiżi kbar fosthom il-Ġermanja u l-Awstrija li rridu jattakaw b'mod dirett il-ġurisdizzjoni tagħna sabiex jaraw li jagħmlu dak li għamilna aħna f'din l-industrija jagħmlu huma f'pajjiżhom u aħna allura minkejja li kellna dawn l-attakki rajna li nipproteġu dak li għandna ġewwa pajjiżna u allura sentenzi li jingħataw barra mill-pajjiż fuq kumpaniji li għandhom liċenzja Maltija li qed joperaw within fiħdan il-liġi Maltija u within the public policy ta' pajjiżna dawk is-sentenzi ma jiġux rikonoxxuti u eżekwiti bil-qrati Maltin.